Bejn nhar il-ġimgħa u t-Tnejn fi Tmiem Il-Ġimgħa Estiż permezz tal-festa tas-Sette Ġunju qasmu l-fliegu bil-vapuri tal-Gozo Channel rib 62,000 persuna. Dan minn tarif uffiċjali li kiseb One News u li juri li jekk wieħed jieħu 4 jiem jiġifieri mill-Ħamis sat-Tnejn ta' din is-sena u l-4 jiem ta' żmien is-Sette Ġunju tas-sena l-oħra, iż-żieda hija sinifikanti. Dan hekk kif bejn it-tlieta u 7 Ġunju li għadda qasmu l-fliegu kważi 72,300 passiġġier, filwaqt li fl-istess jiem imsemmija is-sena l-oħra kienu inqas minn 47,400 ruħ li qasmu l-fliegu. Dan ifisser differenza ta' kważi 25,000 passiġġier. Bejn il-ġimgħa u t-Tnejn kienu dejjem aktar minn 14,000 persuna li qasmu l-fliegu bil-jum ta' Tnejn kien hemm aktar minn 17,000 passiġġier li użaw is-servizz tal-Gozo Channel. L-aktar jiem li raw karozzi fuq is-servizz tal-Gozo Channel kien il-ġimgħa u t-Tnejn bi kważi ċifri identiċi ta' ftit aktar minn 6,500. Kif mistenni l-aktar ġurnata li rat nies jitilqu miċ-ċirka huwa kien il-ġimgħa, filwaqt li l-port tal-Għal Għawdex ra l-aktar nies it-tnejn. Intant ma dan l-istazzjoni l-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Awċija għat-Turiżmu Joe Muscat semma kif dawn il-jiem kienu tajbin għan-negozji Awċin. Dan kien weekend tajjeb għall-istabbilimenti turistiċi Awċin. Sija dawk tal-akkomodazzjoni u iktar u iktar anke l-istabbilimenti bħal huma restaurants. Il-feedback li kellna jidher li kien hemm domanda li bdiet mill-ġimgħa u estendiet li l-nifisa anke sa l-ġurnata tal-bieraħ t-Tnejn għaliex kienet festa pubblika. Is-Sur Muscat innota wkoll li anke turisti bdew jaslu Għawdex wara l-pajjiżna fetaħ b'mod sigur għat-turisti mill-bidu ta' dan ix-xahar. L-andament turistiku f'Għawdex kien iktar ikkonċentrat fuq dak domestiku, però diġà bdejna naraw ukoll in-numru ta' turisti barranin li kull ma jmur qed jiżdied anke f'Għawdex. Dan wara li bażikament ftaħna fl-ewwel ta' Ġunju anke għat-turist barrani. Joe Muscat semma wkoll il-vouchers diġitali li bdew jiġu użati mit-tnejn. Il-fatt li il-vouchers bdew bażikament minn mis-7 ta' Ġunju billi kien it-tnejn kien importanti wkoll. U dana il-vouchers li bdew naraw l-effetti tagħhom issa f'dawn il-ġranet li ġejjin u l-ġimgħat li ġejjin. L-Assoċjazzjoni Awċija għat-Turiżmu nnotat ukoll li fl-aħħar jiem żdied servizzi ieħor importanti għall-Gżira Awċija. Il-fatt ukoll li kellna titjib fl-aċċessibilità bejn Malta u Għawdex permezz tal-introduzzjoni tal-fast ferry naħseb li huwa fattur pożittiv għaliex diġà rajna kemm turisti barranin kif ukoll anke xi wħud Maltin li jużaw dan is-servizz biex qasmu minn Malta għal Għawdex.